Sinjur, illum eċitati fil-fatt. Għalġiex affarijiet, Għal żewġ affarijiet. Minn nord ġejna fiċ-ċentru. Ejwa, fl-aħħar. Għaxinna ġimgħa sħaħ fid-nord. Anka l-petrol, frakkajna nara. Imma parti hekk illum ħaniltaqgħu mal-ewwel mara. Tana? Kemm aħna kontenti. Qegħdin ħall-ormi wkoll. Minn ġejna ħall-ormi. Postpena me virus Google. Tipo? Jo, ħar ormi. Ġejja. Ma l-ewwel l-ewwel mara minn l-ewwel mara fis-sensiela din darba. U l-ewwel mara minn ħall-ormi kif inti? Bil-wieqfa tajba. Mela jien ngħidulhom min inti jismek Marija Stellini. Marija Stellini toqgħod Ħalormi. faċċata Ta' San Bastian. Tal-Knisja tal-Parroċċa ta' San Bastian. u meta tħares lejn il-Knisja tal-Parroċċa xi tfisser għalik? Jina twilittaw, allura. Wow, letteralment. Fil-ġamal. Ġifieri twalit, trabbejt, mbagħad xtrajt id-dar, waqajta, ħafna bdejt il-xismu, spiċċajt ġejt bieħ, beħejt u xtrajt next door. Ma tiġ tiċċaqlaq minn hawn. Le, għaw posto. Diffiċli għalija. Morru sal-Knisja jew? Imma ħansaqsik xi ħaġa, inti tħobbtejn ħafna vera. Ħanajdlek kif naf, san. Mela kien hawn tal-garbage qed jiġbru l-ġiġ. Sewa. Waqalhom fl-iskun jew tnejn u issa kienet taf għax ħarġet bl-skupa f'sekonda. Tixkupa. Jew hekk jew ikollha kollox fuqha. Jew kull ġimgħa jwaqgħu l-fliex kien naħseb ma tlaqna. Ejja Stella niġoħdek. Kemm tħobbu l-San Bastian? Twilet qudiem il-Knisja tiegħu naħseb missieri u għammi kienu xi ħaġa. Iffissati? Ejwa, missieri kien anke fil-fratellanza, kien fil-gażini jgħin ukoll. Allora minn demmek. Iva. Għajmin l-alternati tiegħi għalkemm minn San George. Tajd li fuq San George allora. Le, San George ilu għatma għandi. Le, imma għandi familja, ħna naħseb l-kwarti mill-qrija, ma huma ġejjin minn San George u ġifieri nannu kien mill-Mellieħa u nanna kienet minn xismu, ma kienu jgħixu għaw. U meta ġew joqogħdu għaw, minn hawn l-isfel kienu jgħidulu l-istabal. U nanna għal Jgħidulu? l-istabal. Tal-istabal. Fej jistabal l-ilma, fej ma jimxiex ħafna minn hawn. U għatlu għemmek sejr taqf fuq l-istabal un batara kam minn bena iktar ġifiri. Ġejna fiċ-ċentru. Un bat ġejna fiċ-ċentru għax imbrit il-Knisja ġifiri. Dittim bena l-Knisja minn dak iż-żmien. Min jaf kemm kontila mela kont żgħiraw? Iva, mela, ma hawnhekk kienaw hemmhekk il-ġinien ġifieri konna zibeġ, boċċi. Kollox, umbat, l-aktu. Insomma, l-aktu kien aktar naqra tard, imma aħna iktar konna ħabel u speċi u rota, għax konna naqra tomboy. Allura bekk speċi, kont naqra dem missieri, allura fejn iġru missieri, u mural wara. Il-kazin kien amur? Ma l-ammoru sem, tlaqna. Il-kazin il-naħal oħra. Minix. L-ewwel darba li fuġġejna llum, L-ewwel darba li mara ħaditni l-gazin, is-soltu l-irġiel joħduni l-gazin. Il-fatt li nħobbu l-gazin barra li kien missieri, eħbib tiegħi il-ġirien kienu involuti ħafna. Kulħadd jintefaw. Fej kellek dak iż-żmien. Vera, il-gazin iżu jaqdek u. U barra huwa soċjali, huwa Komunità. komunità, għandek ħafna xubbat jaqgħat għandek tal-armar, għandek in-nar, għandek iż-żaża. Il-bandisti. Fil-fatt biex nżid ċaġa ma' tiegħek, illum aħna l-ġenerazzjoni tal-lum ħarsu lejhom u ngħidu huma kbar il-gazini u kważi qaqqas tifhem għaliex kienu kbar imma fi żmien ieħor kienu jiswew bħala klappu. Għandek barra li għandek arti, għandek it-tiżin, għandek allura jidħol l-armar, għandek il-Knisja barra li xismu titfa dik il-xismu fl-għaqda, ġifiri, ifem, il-festa hija il-Knisja on top, u bat għandek t-tizzejjen, għal meta inti kollok berde, ju, t-tizzejjen id-dar, t-siden il-ħbib, allura minn ħafna nies. Vera daf titkellem. Nistan saqsik xi ħaġa forsi tirrispondinix. Nista' ngħidu li għandek żmien.
Ma tiddej, għajtilhom nara. 64 u għada hemm. Alla jbierek. Fej għammaru minnaw? Issa ħankunu qed immurru dawra u nitkellmu fuq il-kamra tan-nar. Tlaqna. X'qed tagħmel qed toqgħod bħal Pinto? Taf li inti hemmhekk Pinto kien jiġbor it-taxxi jew x'vera? U intom għamiltu lu doqdu tfaħru. Fil-fat flok dawk id-djar li qed tara, hemmhekk kien hemm imħażen kbar fejn kienu jserħu l-bejjem u kien hawn farms bil-xismu bil-baqar u bil. Issa fil-pjazza jew fil-fetħa ta' qudiem il-tribuna hawnhekk isir in-nar tal-art. U qed nitkellmu fuq in-nar tal-art għax inti waħda mill-uniċi nisa li kienet issa l ftit għattilna inti taħdem in-nar fil-kamra tan-nar. Għalik il-kamra tan-nar importanti u x'hekk nar. Iva, parti mill-festa wkoll. Tajjeb għax tkabbar, ġib aktar nies, iddawwar aktar solt għal kulħadd. Ekonomija tal-lokalità. Mxal tal-lokalità, misax għara kam jiġu nies minn barra raħal ibijaw. Messejn nitkellmu fuq il-kamra nar tal-art. Hawnhekk kien għadu jsir, apparti daw is-sentejn li ma sar xejn. Kien isir, ir-raġel tiegħi kien wieħed milli kien jagħmel il-nar tal-art. 11 sena ilu. Sfortunatament, ħallina b'inċident tan-nar u xek. Fil-fatt kienet jaħdem. U xorta dek tħobbu n-nara x'din mistaqsija ħelwa nistaqsik. U għadek tmur xi kultant jew ma tantx? Naqast, imma kont immur ġifieri anke wara li miet, bqajt naħdem xorta wara ftit xhur ġejt kont bdejt xorta. Issa hemm ħafna żgħażagħ speċi, hemm ħafna dejat ġodda u affarijiet ġodda li dak iż-żmien meta bdejt jiena biex iġġib riċetta tan-nar, kulħadd sigrit. Issa n-nies tantu iktar ħafna miftuħin, iktar jixxerjaw. Nbidlet il-mentalità. Iva, ħafna nbidlet il-mentalità. Inti x'kont tagħmel fil-kamra intek? Jiena kont nagħmel kaxxi. Il-biċċa kbira u blalen, kaxxi tal-ħruġ. Infett word. Imma blalen li kont nagħmel blalen tal-kulur, imma l-iktar li kont nagħmel blalen tal-berra u il-kaxxi kont nejn fil-kaxxi ta' konna nkunu jiena u tnejn u żewġ kuġini. Nispera li dalijat issemmi mhux fi żmien in-nuna. Mela morru saħdejk l-iskola tan-nuna. Bum! Dik. U l-axħar post li ġibna ġo fieħ u għoddim d-dar, jaw. Dik kienet skola tan-nuna dak iż-żmien. Ħanna ngħidula ta' Peppina. U konna nitilgħu laqas kienet iġibna, ma jkunx xorta konna nitilgħu mal-kantoniere. Dak iż-żmien 5 snin niġru barra. Ma kienx karozzi. U x'karozzi konna nilagħbu l-futbol f'nofs ta' triq. U x'memorja għandek ta' din L-iskola. Naf li tlaqqam ta' unek zgu. X'qabel kienu laqmu fl-iskejjel, ħaqta jena. Ma nafx illum għadhom. U għalfej kienu jgħidu ta' Peppina, tiftakar? Ovvja, kien jisimha Peppina, jina niftakar xieħa, bil-daqsom tal-mużew. Imma biex niftiemu, l-iskola kienet taħħa stess? Jek jisimha ta' Peppina, mhux ta' Peppina. Ma konx naf li kien hawn l-iskejjel privati dak iż-żmienu. Tannuna l-biċċa kbira kienu. Ta' Peppina. Le, mhux tannuna kollha kienu ta' Peppina. Oh, tannuna kienet tannuna, waħda jisimha nuna. Tannuna għax tal-babies. Ara, fusaw. Isimawni, għax ħadna gost li sirna nafuk, dawwaqna ftit dawra interessanti maħal ormi u nur illi nafu li l-ek u koll, pero ħansaqsuk il-mistoqsijana kull ġimma. Kieku mux minn ħal ormi? Kieku minn fej? Il-qala. Il-qala għawdex. Għandi ħafna ħabib minn hemm, għandi esperjenza sabiħa. Meta konna tallaw in-nar speċjalment, dejjem laqgħuna. Mela, grazzi għalik, il-ġimgħa d-dieħla, minħal ormi, ħammorru għawdex, mux nord, ultra nord. Xax niddeja, immur għawdex, ma kedda, ma lek namluwa. Għalik, grazzi mer.